Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana qal li minkejja l-isfidi internazzjonali l-prestazzjoni ekonomika ta' Malta baqgħet b'saħħitha. Innota li l-pajjiż irreġistra tkabbir ekonomiku ta' 7.5% fl-2023 l-ogħla fl-Unjoni Ewropea. Qal li l-ekonomija ta' Malta mistennija tikber b'4.9% din is-sena u b'4.3% s-sena d-dieħla. Bid-domanda domestika mistennija tkun il-mutur ewlieni ta' dan it-tkabbir. L-andament ekonomiku dinji madankollu jibqa' ta' tħassib qal fil-waqt li l-ekonomija tal-Istati Uniti mistennija tikber b'2.6% din is-sena, dik tar-Renju Unit insab dgħajfa u mistennija tikber b'0.7%. Al kontrarju Malta mistennija jkollha l-ogħla rata ta' tkabbir ekonomiku għas-snin li ġejjin. Il-Ministru qal li s-suq tax-xogħol Malti baqa' reżiljenti b'rata ta' impjieg ta' 81.3% bit-tbassir ta' tkabbir fl-impjiegi ta' 4.6% fl-2024. Qal li r-rata ta' qatt se tibqa' baxxa. L-inflazzjoni mistennija tonqos għal 2.5% din is-sena u tkompli tbatti għal 2.1% s-sena d-dieħla. Fid-diskors tiegħu ħabbar li l-kumpensa l-għoli tal-ħajja se jkun ta' €5.24 fil-ġimgħa. L-istipendji tal-istudenti se jiżdiedu pro rata tal-kola. Semma li bil-ftehim storiku li ntlaħaq is-sena l-oħra bejn il-Gvern u l-imsieħba soċjali, is-sena d-dieħla l-paga minima se tiżdied b'8.24 fil-ġimgħa u tilħaq il-€221.78 fil-ġimgħa waqt li tibqa' mhux intaxxata. Qal il-Gvern mhux biss kapaċi jimxi mar-regoli Ewropej, iżda se jkompli jgħin lill-ekonomija jagħti lura aktar lin-nies u fl-istess waqt inaqqas ir-rata tad-deficit u l-pis tad-dejn. F'dan l-isfond ħabbar li għar-raba' sena konsekuttiva il-Gvern se jkompli jissussidja l-prezzijiet tal-enerġija, il-fuels, ċereali, tqiegħ u l-alf tal-annimali bilan li jtaf il-pressjoni tal-prezzijiet fuq il-familji Maltin. Għalli minkejja l-Unjoni Ewropea qed tafas biex Malta taqta' s-sussidji, il-Gvern m'għandux għax ibagħat id-daqqa ta' dak li qed jiġri madwarna. Tkellem fuq l-għaqal fit-tmexxija tal-finanzi tal-pajjiż, qal li grazzi għad-dixxiplina u l-infurzar żdied iġbir tat-taxxi dovuti, ħabbar li fl-ewwel 6 xhur tas-sena inġabru €300 miljun f'arretrati ta' taxxa. Il-Ministru ħabbar li d-deficit din is-sena mistenni jkun ta' 4%, 0.4% inqas minn dak imbassar. Is-sena d-dieħla qed ibassar li jonqos għal 3.5% u l-regoli Ewropej jippermettu 4 snin biex id-deficit jinżel taħt 3% bil-Gvern se jagħmel dan f'sentejn. Dwar id-dejn pubbliku innota kif mill-2013 lil hawn l-ekonomija kibret b'200% jew €7 biljun dik is-sena għal €22 biljun illum. Qal il-fatt li l-ekonomija kibret daqshekk wassal biex il-pis tad-dejn jonqos matul is-snin. Qal li bħala proporzjoni d-dejn mistenni jkun ta' 49.5% din is-sena u 50.1% s-sena d-dieħla. Qal li meta ġie elett dan il-Gvern fis-sena 2013 il-pis tad-dejn kien ta' kważi 70% u llum 12 sena wara ċ-ċifra niżlet taħt il-50%.